tolbu miegħi issa stess. Missi Qaddis ringrazzjawk il-lejla tal-kelma li inti għandek għalina. Kellimni u għamel il-kelma tiegħek tinfidli qalbi mulej. U nemmen li qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Okay, morru fi ktib ta' Ġwanni kapitlu 10. Illum ħanitkellem fuq is-saħħtiet, mamuliet, Halloween. Kont għamilt messaġġ ħafna snin ilu kien jisimha kif tinħeles mis-saħħta u bil-mamul. Morru waraw għax tajjeb ħafna. Kont qed narah, qed tistrament kien jaf xi jgħid ar-raġel. Ovvjament kont nara li nifsi. Gloria l-mulej, amen. Imma skerzi apparte, meta l-bnidem tal-mulej jkun qed jiġi użat, il-kelma ma tkunx dik il-bnidem ta' il-kelma tkun Alla. Amen. Ġifieri inti tiddexxerni meta timmatura, tibda tinnota li anka il-mulej juża l-ħmir. Amen. Imma mingħajr il-ħmir il-merkanzija ma tasalx. Imma nagħtu glorja lil min bagħat il-merkanzija mhux lill-ħmar. Issa jekk ikun hemm xi ħmar jibda janħu u jibda jiena rrid l-attenzjoni. Itlab għalih jew għalih. Ġwanni 10. Mela, insomma dak jinstema aktar qisu żiemel mill-ħmar. Ejwa, sewa. Għandna xi ħmier fostna. Proset kemm tinstema żgħat tistra isek propja minnu. Ġwanni 10 vers 10 di skrittura li intom suppost għandkom tafuha bl-amment. Però fiha ħafna x'tifhem. Il-ħallil li Ġesu qed jirreferi għax-xitan ma jidħolx jekk mhux biex jisraq. Darba kelli ħadu ħabib tiegħi u għadu ħujja fil-mulej, kien qalli frażi u ma ninsija għad. Dak kien kriminali, kien fis-serq, kien fid-droga, il-mulej salvaħ fej u għamel ħafna xogħol f'ħajtu. U darba qalli pastor, qalli il-ħalalin jimorru jiserqu fejn jafu li hemm x'tisraq. Ħalli li jiġi f'ħajtek kontra tiegħek għax jaf li hemm xi ħaġa x'jista' jisraqlek. Il-ħalli li ma jidħolx jekk mhux biex jisraq, joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja. U l-ħajja bil-kotra ma mhux ġast ħajja, ġast literalment ngħix u neżisti għax hawn l-ispazju, imma li kollok ħajja abbondanti, ħajja bil-kotra. Li kieku kelli nsaqsi mistoqsija onesta lilkom u lill-maġġoranza tal-Kristjani li jenaf. Nista' ħanamlu għada s-servej, kun onest miegħek innifsek. Kemm hawn minnkom ta' Kristu għal idejk, inti ta' Ġesu. Vera. Issa kemm hawn minnkom kunu onesti. Tħabbix rasek, ħadd ma jikkondannak. Ma kemm hawn minnkom temmen li inti qed tgħix il-ħajja bil-kotra bl-abbondanza għal idejk. Bl-abbondanza f'kolerja. Fl-abbondanza kolerja. Dawk li għalejtu idejkom, jalla ekku. Jalla ekku. Infatti, dak li Alla jrid. Ma il-maġġoranza tagħkom iktar minn 90% ma lejtux f'idejkom. Imma dik mhix irridet Alla li jiena u inti ma ngħixux fl-abbondanza. L-ewwel tibda fil-ħajja. Skopri l-Kristu tiltaqa' ma' Ġesu u tirċievi x'tirċievi l-ewwel ħaġa. Il-ħajja ta' dejjem. Ġifieri grazzi mulej issa ma dak xi turifnat id-destinat tal-infern. Imma Ġesu ġie biex ikollok ukoll il-ħajja bil-kotra
abbondanza. Tfur, ġifieri ħajtek tfur. Kemm hawn minnkom tafu li hawn Kristjani li għalkemm huma salvati, ħajjithom mhijiex tfur l-abbondanza. Imma hija l-iskop talla li jiena wkolli jiena u inti ngħixu ħajja abbondanti. U nemmen li hija proċess. Qabel ma mmur għall-messaġġ tal-lum, kemm hawn minnkom temnu li inti tista' tkun Kristjan u xorta tidneb. Holiday. Sewa, bravo. Kemm hawn minnkom ma tiddim buqat. Kif tolli jdejk għadek kif dnibt, għax għadek qed l-ewwel gidba. Mela tista' tkun Kristjan, imma xorta jista' jkun li tidneb. Kemm hawn minnkom temnu li inti tista' tkun Kristjan u xorta jkollok xi mard f'ħajtek. Holiday. Xort minnkom ma tiddu tollu jdejkom għal xejn. Għandkom id-dnub tal-as. Jekk mhux qed toġġakom idejkom. Ismawni. Mhix qed inkun teoloġiku magħkom. Nista' nkun teoloġiku u xorta hija bħall-istess ħaġa. Imma tinkun fattwali l-esperjenza reali. L-esperjenza tal-Kristjan. Issa jekk inti taqbad is-suġġett tas-saħħta, ħafna Kristjani, speċjalment f'kamp bħal tagħna Pentekostali karizmatiku tal-kelma tal-fidi, jgħidu aħna ma nistgħux nkunu misħuta. Le aħna maħlusin mis-saħħta. U taf x'ikun qed jagħmlu? Qed jgħidu l-verità. Imma l-Iskrittura tallimna li l-Kristjan għalkemm salvat jista' xorta jkun qed iġorr saħħta. Ftakru l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23. Mor wara malaj. Għaliex ċertu Kristjani kif tgħidilhom saħħta jgħalqu widnejhom ma jaqpgħux jisimgħu. Mbagħad għandek Kristjani oħrajn li kull dnub jgħidulu saħħta. Jew kull ħaġa li tiġri saħħta. Pastor għandi saħħta l-għawa. U jekk tibqa' sejjer veru ħadd tikklejmjaw vera derġevija. Għax jinkollu tgħid li għandek xi ħaġa. Sewwa, fejn hu l-bilanċ? Fl-esperjenza tiegħi kemm inni Kristjan, il-bilanċ ġeneralment huwa in the middle of the road. Sewwa, l-ewwel Tessalonikin 5, vers 23-24, morru. 23 u 24. 23, ibda 23. U għalla taslim għaddiskom f'kollox. Kulħadd tafu l-kelma għaddis tfisser li wara li tmut jgħaddu madwar 100 sena u Ruma jagħmlu lek raġġora fuq rasek u jsir għaddis. Le, għaddis tfisser li inti ġejt imwarrab, konsagrat għal Alla, is-separat għal Alla. Amen. Mela Alla rinna irida li nkunu konsagrati, is-separati u mwarba għal Alla f'kull erja f'ħajtek. Ma kemm hawn minnkom anka fostna li inti taf li inti m'intix isseparat għal Alla f'kull erja f'ħajtek. Hemm erjas li għadek ma tajthomx l-Alla. U hemm erjas li għadhom mhumiex qaddisa, mhumiex imqazza. Imma Alla jixtieq li f'kull erja tkun imqaddes. F'kull erja tkun isseparat għal Alla ħalli inti tesperjenza il-ħajja abbondanti f'kull erja. F'kull erja, kulħadd jgħid kull erja. Amen. U Alla taslim għaddiskom f'kollox u jżomkom sħaħ bla ma tkunu mittifsa fl-ispirtu. Issa jekk inti mbulet mill-ġdid, di tiġa int. Tiġa int. Fl-ispirtu int jekk inti ġenwinament mbulet mill-ġdid, inti qaddis, ikkonsagrat, ġust u bla dnub u bla teba. Jekk inti mbulet mill-ġdid. Imma tbaqa' għandna żewġ oħrajn oħra x'indiljaw magħhom. Fir-ruħ hija dik li jgħidulhom is-suke l-emozzjonijiet tiegħek. Kemm huma l-emozzjonijiet tiegħek huma mqazza separati, iddedikati, konsagrati mwarba l-Alla biss. U fil-ġisem kemm minnkom kellkom xi battalja wrestling dil-ġimgħa mal-ġisem. Għafja, kull min għandu ġisem.
Uj. Da parti mill-ġisem. Forsi uġud minnkom mettajd li ma morx ma maratax, issa madnix. Ma morx ma raġel ieħor ma da parti mill-ġisem. Kulħadd jaqbad l-għalisin. Parti mill-ġisem ta' tik ħafna trabil. U tikkawżalek ħafna trabil. U dan Alla jixtieq li jsir qabel ma jiġi Ġesu Kristu. Sa ma jiġi sidna Ġesu Kristu. Sa ma jiġi sidna Ġesu Kristu. Mela rajna li Ġesu ġi biex jagħtina l-ħajja u kun min intwilet miġdid irċivija dik il-ħajja, ma mhux biss nieqfqu hemm sejrin il-ġenna, imma waqt li qdinaw ngħixu qisna għaddejjin mill-infern. Imma wkoll ikollok il-ħajja bil-kotra, bl-abbonanza. Għaliex is-salvazzjoni hija threefold. Hija salvazzjoni fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. U għalkemm kull min għandu l-Ġesu huwa salvat u mhux sejrek tal-infern, imma għandek ħafna Kristjani għadhom jesperjenzaw l-infern. Fiż-żwieġ, fil-ġob, fil-relazzjonijiet, fis-saħħa, f'ħafna areas. U għandek ħafna Kristjani għalkemm iħobbu l-Ġesu, imma peress li m'għandhomx informazzjoni, formazzjoni u transformazzjoni, allura jibqgħu ibatu li mhix il-pjan Alla biex tbagħti dawn l-affarijiet. Jiena u inti l-Kristjan imbagħtu iva, ma mhux bħad-dinja. Il-Kristjan ibagħti biss għall-Vanġelu. Jekk inti qed tbagħti xi ħaġa li Ġesu diġà bagħat għaliha, int out of line. Għadek m'intix twettaq sħiħ il-pjan Alla f'ħajtek. Jiena u inti taf imbagħtu bħal meta jagħmlu pereżempju l-programm il-pastasata tat-TVM, tal-TVM News, il-pastasata għam professjonaliżmu, amiċarizmu, laqqas amiċar ma jagħmel dak il-pastasata, li jaqbdu 4 programmi minn tiegħek ipoġġu biċċiet laqqas jigsaw pażiet tfal tiegħi. Ta' 5 snin ukoll kienu jafu li 5 snin u sentej kienu jagħmlu jigsaw pażiet l-ossu. U ma kinux jagħmlu posti waħda post famous posta. Dak huwa persekuzzjoni, dak huwa tbatija għall-Vanġelu. U nirringrazzja l-Alla. Għax qed jagħmluna free advertisement. Amen. Grazzi Ġesu. Allura, issa ħanorikom, għaw xogħod minnkom ħatejdu li ma s-saħta, aħna mhux meħlusin mis-saħta. Morru fi ktib ta' Galatin. Kemm minnkom taf xi tfisser saħta? Saħta. Jiena llum nemmen b'konvinzjoni li inti tista' tkun salvat, tħobb il-Kristu u tiġġor saħta. Mela, sena ftit, ħa nagħmlu hekk ara number 1. X'inhi saħta? Sewwa ħalli nifhmu xi tfisser saħta. Il-kelma saħta, believe it or not, il-kelma saħta u l-kelma barka huma simili ħafna. It-tnejn jirrikjedu li jiġu mit-kelma, ġifieri spoken. Il-kelma saħta waħda mit-tifsiriet u l-kelma barka waħda mit-tifsiriet hija li titkellem, mela barka hija li titkellem b'mod pożittiv favorevoli fuq xi ħadd. Jew fuq dak li jkun. Il-kelma saħta titkellem b'mod dispreċċanti, negattiv u ħażin fuq xi ħadd it-tnejn titkellem. It-tnejn huma għandek xi saqsa għandu x'jaqsam ma' dan il-sin. It-tnejn huma għandhom x'jaqsam ma' dan mal-fom. It-tnejn huma jiġu permezz ta' li titkellem. Issa hemm saħtiet li mhux inti tkellimthom, tkellimhom ħadd ieħor fuqek. Hemm saħtiet li jiġu li għax inti ftaħt ċertu bibien f'ħajtek. Mela il-kelma saħta tfisser ukoll din importanti. Li inti moħħkom hawn, li inti maqtuħ mill-ħajja Alla. Kontu tafu? Il-kelma saħta tfisser li inti maqtuħ mill-ħajja Alla.
Sa tinsix, jekk inti ndwelet minn ġdid, ġenwinament, dik l-erja, tinsix jiena u inti twilidna minn ġdid fl-ispirtu. Mela dik l-erja, inti m'intix maqtuħ mill-ħajja tal-Alla. Imma tiġġorra affarijiet minn tal-qabar, minn tal-mewt fuqek, allura qed jillimitawlek ħajtek fi Kristu. Qed jibblokkjawk. Min tixtieq dik il-ħajja li taf li hemm għalik imma ma nafx għaliex. Ma nistax nieħu hawn, ma nistax nieħu hemm, ma nistax nieħu la. Jista' jkun il-lejla, il-bulej, ħajdawwallek dik l-elja biex inti kemm saħta topera f'ħajtek, ma tibqax topera f'ħajtek. Amen? Għax Ġesu ma għax ġast inħobbok bista. Ġesu wera l-imħabba tiegħu lejk u jixtieq ħafna iktar milli tixtieq jiena u int li jiena ngħixu ħajja abbondanzja. Ta' abbondanza. Ftakkar l-iskrittura tgħid fil-ktib tar-Romani, Pawlu jgħid aħna suppost lejra tad-dinja. Jiena u inti kif ngħixu, kif nitkellmu, kif ħajjitna tinżamm ta' kuljum, aħna suppost id-dinja tħares lek tgħid nejra li dawk in-nies. Hekk tgħid l-iskrittura ħi. Aħna suppost inqanqlu lejra lill-Lut. Il-Lut iħallsu lejra, issa kif il-barkit li Alla tal-inna qed għawduhom huma aħna mhux qed narawhom. U d-dinja suppost aħna nqanqluhom bejra u jgħidulek inti x'għandek imma li m'għandix jien. Ħa ngħidlek. Jibda minn Ġesu Kristu. Amen. Galatin 3 minn vers 9. Galatin 3 vers 9. Halleluja. Għalhekk dawk li jemmnu ma' Abraham li kien jemmen, daw jitbirku, ikollhom il-barka fuq ħajtu. Ikollhom kulħadd jgħid ikunu mbierka u jkunu ta' barka. Ikunu mbierka u jkunu ta' barka. Jekk jiena u inti suppost inkunu d-dawl tad-dinja, mhux id-dawl ta' Gordinta. Id-dawl tad-dinja. Irrid ikolli xi ħaġa x'nagħti lid-dinja. Ħafna Kristjani għadhom suckers avolja jkunu salvati. Mentalità ta' suckers u jitkellmu biex jikkonfermaw li huma suckers. Dik mhijiex il-ħajja li Kristu ġie biex jagħtik abbondanti. Halleluja. Għalhekk dawk li jemmnu jitbierku hemm barka fuq ħajjithom. Imma dawk kollha li jgħixu bl-obri tal-liġi huma taħt is-saħta. Għax hemm miktub misħud kull min ma joqgħodx għal ħwejjeġ kollha li hemm imniżla fil-ktib tal-liġi u ma jagħmilhomx. U li ħadd taf kemm fiha revelazzjoni dak li għadna nfaqrajna. Jiena u inti ħlisna mill-ħakma tad-dnub. Meta jiena narġa' nażel id-dnub, nwaqqa li nifsi taħt il-liġi. Please modu sew. Għal dawk li intkom għadkom ċkejknin fil-mulej żgħar, taqtax qalbek xorta ħadd ifhem. Jiena u inti m'għadniex taħt il-liġi, aħna issa fi Kristu. Però meta jiena nażel id-dnub il-ħażin, jien impoġġi li nifsi taħt il-liġi u liġi tikkundannani u tġibli saħta. U li ħadd permezz tal-liġi ma hu ġustifikat quddiem Alla jidher ċalla darba l-ġust jgħix bil-fidi. Issa l-liġi mhix ġejja mill-fidi, imma min jagħmel dawn il-ħwejjeġ jgħix bihom. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi. Billi saru nnifsu saħta lina. Għax hemm miktub misħud min ikun imdendel mal-ewda biex fi Kristu Ġesu il-barka ta' Abraham tilħaq lil Gordon, lil River of Love, lil Malta, kollha. Biex termel sal-fidi tagħna aħna nilqgħu il-weda tal-Ispirtu. Halleluja. Fi ktib ta' Mark, kapitlu 11, versu 20, Ġesu ħares lejn
id-dilja tat-tin. U x'għamilha? Seħħitha. That's right. X'għamilha? Kif seħħitha? Billi għalilha. Morru fi ktib ta' Ġagbu 3. Ġagbu 3. Lejla, dan il-weekend huwa weekend li ħafna minn-nies madwar dinja għalkemm nirringrazzja l-Alla qed inħossni inkoraġġut għax qed ninduna li ħafna Maltin qed jindunaw. Dis-sena ma tantx saret fuq il-Halloween, hemm ħafna mhux qed jiċċelebraw Halloween qed jitgħallmu. U fejn is-soltu nikkritika ċertu kattolċi għax ħallew bosta fil-għama, imma qed ninduna ħafna kattolċi qed jiġu edukati u mhux qed jiċċelebraw Halloween. Sewwa tagħmlu, prosit, hekk għandkom tagħmlu. Halleluja. Grazzi mulej. Fil-ktib ta' Ġagbu 3, ħanibdew naqra minn vers 6. L-sin huwa nar huwa d-dinja ta' ħażen f'wast il-membri ta' ġisimna. Inniġġes il-ġisem kollu, inniġġes il-ġisem kollu. U jkebbes ir-ritmu tal-ħajja, kebbes. Mela r-ritmu tal-ħajja ma tibqax l-istess. Ħajti kulħadd jgħid ħajti ma tibqax l-istess. U hemm ċertu saħħtiet, mhux kollox, li huma marbuta mal-sini. Sewwa, jikebbes ir-ritmu tal-ħajja u nnifsu mkebbes minn fej. Din hija ettra ta' Ġagbu. Isqof, l-ewwel isqof fil-Knisja. Din hija ettra li Ġagbu qed jitkellem mal-Kristjani. U l-Kristjani qed jgħidulhom qogħdu attenti għax minn il-sinkom qed joħroġ l-infern, il-valenu u l-ewwel persuna li taffettwa u lilek innifsek. Għax kull xorta da bejjem huwa safar, kull xorta da bejjem li jitkaxkru mal-art u taħu daw kienu huma mmassati mill-bniedem iżda ħadd m'għandu ħila jimmansa lil-sin u in brackets jekk tintalab l-Ispirtu Santu tibda titkellem lil-sin. Lil-sna, dak huwa l-sinek ikkun fil-kontroll tal-Ispirtu Santu. Jekk inti tibda timtela bil-kelma u tibda tħalli l-kelma tal-Alla titkellem toħroġ minn fummok, dak huwa Alla jibda jitkellem minn fihmek, mela sinek issa ġie mmansat, ġie salvat actually. Ħanamilkom laqgħa stampa. Immaġina ħafna minnkom ħadkunu muti fil-ġenna għax il-sinkom ħajmur l-infejr. Dik mhix teoloġija, dik just immaġinazzjoni għala Gordon. Mhux tab xejn qal kien hemm silenzju kbir fil-ġenna? I wonder. Kienu rixmata Kristjani bil-żidhom barra għal mal-infern. Amen. Tajba, this was a revelation to me issa stess. U dan il-sin kollu deni u kollu blakwiet mimli valenu li jġib mewt. Biħaħna nbirku l-mulej. Dil-missina u biħu koll nisħtu. Nisħtu l-bnidem li waġbija tal-Alla. Min il-sin wieħed joħroġ barka u saħta. Dan m'għandux ikun ħuti. Għajt il-dak tatek, dan m'għandux ikun. Dan m'għandux ikun. Halleluja. Issa, il-Kristjan, aħna nafu Ġwanni kapitlu 1, araw il-ħaruf tal-Alla li ġi neħħi id-dnub ta' dinja. Għaw translation zejdu l-ek dnubiet, ma propja d-dnub ġesu ġi neħħi. Għax ikur ġi neħħi d-dnubiet, mela kieku ġesu għadu ma meġġej, għax inkom għad u jena għanna nidimbu. Ġi neħħi n-natura ta' d-dnub. Pero fil-Bibja hemm 3 tipi ta' dnubiet. Hemm dak li jgħidulu dnub, hemm dak li jgħidulu transgressjoni u hemm dak li jgħidulu ħażen, inikwità. Inikwità. Issa, Ġesu jaħfirhom kollha. Ġesu ħalisna mid-dnub, ħalisna
mill-transgressjoni u ħalisna mill-inikwità jew il-ħażen, ħalisna minn kollha. Imma l-biċċa xogħol għadi li int għandek bosta Kristjani, ara ħanejda għal minnu mhux Kristjan l-ewwel. Number one, jekk inti m'intix Kristjan, is-saħħta għadha fuqek. Kull min qed jisma' dal-messaġġ jekk intix hawnhekk, jekk intix fuq YouTube, Facebook, televiżjoni, jekk inti għadek m'intix imwieled mill-ġdid, ħajtek għadek ma tajtix il-Kristu, inti Ġesu jgħidlek għadek misħud. Għadek misħud. U l-kelma saħħta x'għedna li tfisser maqtuħ mill-ħajja tal-Alla. Infatti, pereżempju, għandek Galatin kapitlu 1 versu 6-9, Pawlu jwissi, u hawnhekk ħawissi. Hawnhekk ħawissi. Number one, ħawissi pastors, mexxejja Kristjani, Kattolċi, Ortodossi, Protestanti. Fejn ma tifhimx, aħjar ma tgħid xejn. Hemmhekk turi li inti wise. Fejn hemm inti ma tifhimx u xorta titkellem, apparti li tidher kemm inti iblaħ ċuċ ignorant, imma tiġib saħta fuq ħajtek. Sewwa għaliex? Għax inti meta tgħid affarijiet, inti ssir kontabbli tagħhom. Kull kelma li jiena ngħidu, tafu l-Iskrittura x'jgħidu f'Mattew kapitlu 12. Sewwa minn vers 33 sa 35 li aħna rridu nagħtu rendu konta kull kelma li jedna fil-vojt. Għax wet minnkom għandkom bżonn taħslu l-lejla ħasla l-sinkom, ħalli il-sinkom isalva. Sinna jisalva. Imma meta inti mbagħad għandek ministri hekk suppost imsejħa ministri tal-Vanġelu fil-kamp Kattolku, Protestant, anke Evanġeliku, jattakkaw nies tal-Alla. Jippredikaw dottrini tad-demonju. Iva, dottrini tad-demonju. Dottrini ħżina. Għaliex qed nirreferi? Mela ma tafx tgħid Galatin kapitlu 1 versità, sa disa? Tgħidlek li min jippredika Vanġelu differenti minn dak li pridka Pawlu jiġi misħud. Mela ħantikom twissija b'imħabba, sekk inti ma temmenix, aqleb iċ-channel u taħlix minut oħra. Aħwa, jekk inti ttalli, jekk qed tolli l-qaddisin, il-papit, il-Madonni, id-denominazzjoni tiegħek, ir-Ruma, l-Amerika, ċ-Ċina, u whatever, jekk m'intix qed tolli biss u dejjem minn bil sal-aħħar, minn filosofija Ġesu Kristu, inti qed tiġi taħt saħta. Mela aħna nafu li f'pajjiżna madwar id-dinja u qassisin misħutin. Papiet misħutin, isfijiet misħutin, pastors misħutin, ministri jekk imsejħa tal-Vanġelu misħutin, għax mhux qed jollu evanġelizzaw il-Vanġelu ta' Ġesu Kristu, qed jevanġelizzaw x'qalet id-denominazzjoni, x'qalet il-Knisja tagħna, u x'qal il-Qaddis, x'qal il-Patriarka, u waqqas qed jindunaw li qed jippredikaw Vanġelu differenti u huma misħuta. Maqtuha mill-ħajja tal-Alla. U minn flok tir-rabja kieku jiena mmur nidħol f'daħla f'għaxorti. Mmur naqra l-Iskrittura jgħidu Spiritu Santu eżiżni. Għax Kristjani misħuta jeżistu. Intom tafuha l-Iskrittura. Fejn tgħid morru fi ktieb ta' Mattew 7 morru. Mattew kapitlu 7. Din hija l-iktar skrittura ta' terrur fil-Bibja. Mattew 7. Vers 21. Mhux kull min jgħidli mulej. Jidħol fis-saltna ta' smewiet. Iżda min jagħmel rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. Mela tajjeb li tgħid u tittejda xi darba li inti temmem Ġesu Kristu Ġesu huwa l-mulej ta' ħajtek, din tittejda. Romani kapitlu 10 minn versi 13 tgħidlek li inti tistqarrab f'ommok. Ma tinsiex jekk itqabbad pappagall jista' jgħid l-istess kliem li tgħidin. Semmek biss inti issa samilt pappagallizmu. Almenu f'għajnejja, f'għajnej il-poplu, ma nafux verament qed tix minn qalbek jew ġast qed pappagallizmu. Nibdaw nkunu nafu li dak li inti vera ġej minn qalbek, għax nibdaw naraw ħajtek tinbidi. Sewwa, għax inti l-frott, ħajja, il-siġra tat il-frott skont il-ħajja li hemm fija. Simple as that. Mhux il-frott li jsalva s-siġra, il-frott jindika x'tib ta' siġra int. That's all. Amen.
Mhux il-frott tiegħi salvani, imma il-frott tiegħi juri li jien vera salvat. That's it. Mela, mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-sen ta' żmewwiet. Iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-żmewwiet. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli mulej, mhux fismek ħabbarna aħna u mhux fismek keċċejna x-xjaten u fismek għamilna ħafna mirakli. Aħna nafu li jiena u inti li jekk bniedem ma jkunx ġenwinament Kristjan, ix-xitan ma jobdiex. Hekk tgħid fl-Atti tal-Apostli kapitlu 19? Kien hemm xi ħadd li prova jkeċċa x-xjaten f'isem Ġesu f'isem Pawlu. Allu minn u tom xeba nobis keċċihom il-barra patata barrom, il-patata barra. Hekk il-Bibja tgħid. Il-kelma patata ma jgħidix, imma kienu għarwenin hekk tgħid. U la kienu għarwenin nassum il-patata kienet barra wkoll. Alleluja. Umbat jien ngħidilhom lilkom qatt ma kont nafkom warbu minn quddiem intom li tagħmlu l-ħażen. Sa dik il-kelma mhix ġast il-kelma dnub, dik hija l-kelma inikwità. Għalhekk jgħidu l-ħażen. Fil-Bibja ngħidilkom hemm tliet tipi ta' dnubiet. Id-dnub, dak ħafna minn ngħidulu ħamartha, insomma, doesn't matter ma tkomx għalfejn tkunu tafu xi tfisser la bil-ħul, tista' ngħidkom intom kollha professjonali fihom. Halleluja. Mela, il-bniedem li jidneb jiġifieri aħna għandna ngħixu f'ġisem dajjef u għalkemm nirringrazzja Alla tagħna l-grazzja bil-qawwa tiegħu nikkontrollaw il-ġisem, imma xi kultant xorta tiżbalja. Dak mhux huwa dnub intenzjonat, dak huwa dnub li aħna nonqsu. Infatti tfisser to miss the mark, hekk tfisser. Qed tfisser letteralment jiġifieri missjajt li xi kultant laqqas kun taf li smissjajt. Huwa dnub li ħafna drabi huwa dak li ngħidulu komuni, mhux intenzjonat. Żbaljajt, xi tagħmel? Dajjef. Għandi djufija, jew mhux għax għandi djufija, sorry. Jew jiena dajjef u żbaljajt, jew għamilt xi ħaġa li jiddispjaċini ma xtaqx nagħmilha. Dak huwa id-dnub l-iktar komuni. Għandek imbagħad dak li jgħidulu transgression. Transgressjoni huwa dak li jgħidulu id-dnub li inti taf x'inti tagħmel. Dak li jgħidu inti trans ara ġem il-kalma żewġ kalmiet. Transgress, jiġifieri taqbes il-linja. Taf li hemm linja u taqbiżha. Dak huwa transgressjoni. Sewwa, you cross the line on purpose. Taf li qbistu l-linja. Taf li qbist il-linja. Amen? Dik hija transgressjoni. L-inikwità, nisimgħukom, il-ħażen, dak li Ġesu jgħidulhom morru minn quddiem intom li tagħmlu l-ħażen, dawn ukoll qabżu l-linja imma kontinwament u baqgħu hemm u minflok nindmu jiġġustifikaw. Dawk jintilfu. Dawk iġorru s-saħħtiet. Daw iġorru s-saħħtiet. S-saħħtiet fisser li inti f'ħajtek waqt li qed tgħid praise the Lord, hemm xi ħaġa fik li d-demonju qed jikklejmja. Tikklejmja fik. Għax jew għandek rasek jibsa, għavolja taf xejn il-kelma ma trix tobdija. U għalhekk inti għandek Kristjani li għalkemm suppostu mad-destin tagħhom huwa l-ġenna, minħabba li qed jgħixu fil-ħażen, jista' jkun ma tkunx qed taraħ tajjina minn barra, imma hawn ukoll dnubiet li jgħixu fil-ħażen li tarahom. Allura huwa dak id-dnub li inti ma tridx tindem minnu. Ma tridx tindem minnu. U ħantikom lista ta' kif saħħta tista' topra fil-ħajja ta' Kristjan xorta waħda. Għadu attenti. Ħalli min fejn inti qed tbagħti f'ħajtek f'xi area ma tibqax tbagħti iktar. Għax Ġesu jixtieqek li inti tbagħti ikollok ħajja abbundanza.
Amen? Halleluja. Mhix l-idea tiegħi din l-idea ta' Kristu. Il-kelma saħta fil-ktieb ta' Galatin kapitlu 1 vers 6 sa 9, meta jgħid ikun misħut dak li jippritka Vanġelu differenti milli jippritkaw l-apostli, letteralment fis-sens li jkun bend ibbenjat. Hekk tfisser fil-Grik, ibbenjat. Ġi skomunikat, maqtuħ. Għax ħadd jixtieq ikun Kristjan maqtuħ minn Alla? Maqtuħ minn Alla. Itfisser li dak il-persuna huwa taħt l-influenza tad-demonju. Taħt l-influenza tad-demonju. Morru fit-tieni Timotju. Tieni Timotju. 2. Isma' wara, Kristjani taħt l-influenza tad-demonju. Halleluja. Vers 24. Minu l-qaddej tal-mulej m'għandux joqgħod jitlewwem. Immandu jkun ħlejju ma' kulħadd jinqala biex jgħallem u kollu paċenzja. Iwiddeb bil-ħlewwa lil dawk li ma jaqblux miegħu. Għandu mnejn Alla jagħtihom l-indiema u hekk jarfu l-verità u jiġi f'sensihom. U jeħilsu lil dak mix-xbik tax-xitan li kien qabadhom taħt idejh biex jagħmlu rida tiegħu. Għad-dinja biss qed jirreferi? Għaw Kristjani li jafu li qed jgħixu fid-dnub imma xorta jkomplu jagħmluha. Turrun. Anka jiġu rivrovla. Isir il-bib tiegħi hawnhekk il-bib tagħna mhux tiegħi wara kollox. Huwa miftuħ għal kulħadd. Il-ġenna mhux miftuħ għal kulħadd. La inti taf li qed tgħix fil-ħażen. Għaliex ħadd kompli? I am blessed by the best. I'm glad li tallimt it-teorija. Għaliex taħseb f'Galatin kapitlu 5 Marwen? Ftakkar li jiena u inti suppost lejra tad-dinja. Meta tara xi ħadd fid-dinja jgħira għalik, għajdulhom m'hawnx għalik inti twettaq l-Iskrittura. Kompli serek. Toqgħodx tinkwieta x'qed jgħiru għalik, qed jagħmlu dak li Alla jrid u inti kompli jagħmel dak li Alla jrid. Għaliex ħabber rasek, ħallihom jgħiru. Halleluja. Jekk iridu dak li għandek, jiltaqgħu ma' dak li birkek. Isma' vers 1. Kristu ħalisna biex ngħixu nies ħilsa. Issa sew. Żommu sħiħ mela u terġgħux tmiddu għonkom għal madmat tal-jasar. X'qed jgħid hawn? Qed jgħid intom Ġesu ħaliskom għalfejn terġgħu tintrabtu u terġgħu tingħaqdu u tispiċċaw kobba suf. Oqda. Qed terġgħu issiru oqda. Letteralment bl-Ingliż entangled. Letteralment dik il-kelma tfisser maqut. Imħabbel ma' xi ħaġa. U affett tad-demonju, affett tad-dinja. Mela Kristjan jista' jiġi misħud. Mhux misħud u jista' jġor saħta. Tista' ġġor saħta iva. Aħwa. Tista' tinħeles minn dik is-saħta. Tista' tinħeles minn kull erja. F'kull erja ta' ħajtek fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. F'kull erja. Għax dik hija x-xewqa tal-mulej u dik hija r-rida tal għalik. Ix-xjaten minn hemm jidħlu. Anka fil-Kristjani, tidnejdilkom xi ħaġa aħwa? Jekk jien rajt 500 persuna tinħeles mix-xitan, taf kemm minnhom kienu Kristjani? 500. Fejn kien dak id-demonju? Mhux suppost Kristjan. Għax għandek livelli ta' possessjoni jew ta' oppressjoni. Il-bniedem
Il-ġimgħa l-oħra għandekun kien? Bħallhom ġimgħa x'kenna? Kristjan jagħmel il-breakdancing hemmhekk mal-art. Dak mhux Kristjan ifaħħal l-Alla kien. Kif beda jħorġ d-demonju? Min jaf il-ħajja tiegħu għalkemm aħna ma nippuntaw subajna lil ħadd u jekk ma tafx mhux affarik u jekk taf għala ħalqek. Tkun taf li dik il-persuna kun fetaħ il-bib u daħħal saħta. U x'inhi saħta? Preżenza diabolika f'ħajtek. Ngħidilkom intikom xokk. Aw assassin iġorru s-saħtiet. Intikom xokk iktar minn hekk. Aw pastors iġorru s-saħtiet. Jiena ġieli rajt pastors inħelsu. Jekk intom taraw ċertu ministeri, nies Alla jmorru għandhom u nies minn ġo nies Alla joħorġu d-demonji għax hemm saħta topera f'xi area f'ħajjithom. Jiena u inti ninsew aħna River of Love. Għax aħna Alla ta' maħabba mimli bil-grazzja u d-tjubija. But we have a holy God. And He wants you to be holy. Not part of you, all of you. Kull erja jridek qaddis Alla. U għaliex ħalli l-għadu ma jkollu lebda sej fl-ebda erja ta' ħajtek. Fl-ebda erja ta' ħajtek. Halleluja. Grazzi Ġesu qaddis. Tafu l-istorja ta' Lazzru? Marru hemmhekk kapitlu 11 Ġwanni. Ġwanni 11, Jesus have mercy. L-istorja ta' Lazzru. Lazzru li qam mill-imwiet. Ġwanni 11, vers 38. Ġesu ħassruhom anqal għal darb'oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien għar magħluq bil-blata fuq. Ġesu qal, neħħu l-blata, Marta oħt mejjed, il-mejjed qartlu mulej. Issa beda jirejjaħ jew jinten. Ġajlu 4 ijiem mejjed. Għalli li Ġesu ma tlekx li jekk inti temmen tara il-glorja ta' Alla. Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu rafa' għajnejh il-fuq u qal missier inrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani. Immissa qeddan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemnu li jint batni kif għalhekk għajjad bleħenoli. Lazzru! Oħroġ! U dak li kien mejjed ħareġ u bidejh u b'riġlejh infaxxati u b'maktur ma' wiċċu. Hekk kif ħafna Kristjani salvaw. Joħorġu mill-qabar imma b'ħafna mkatar u mfaxxati ma' wiċċu. Mbagħad Ġesu jgħidilhom ħollulu l-faxex u ħallihom ur. Jiġifieri ħanilkom aħwa, meta bniedem isalva, meta bniedem jsir Kristjan, l-ewwel ma jsalva jaf l-erja tal-Ispirtu jitwieled minn ġdid. Però mbagħad għandek il-kumplament x'tikkonsagra ir-ruħ u l-ġisem. U dawk huma l-faxex li Alla jrid ineħħi minn f'ħajthom. Dawk huma l-faxex, il-ċraret, l-imkatar, il-face mask, dak kollu jrid ineħħi Alla. Qed tifhmu? Ħalli inti jkollok salvazzjoni kompluta. Għax Ġesu miet mewta kompluta. Ġesu batija kompluta. Biex inti u jiena nkonna ħajja abbondanti kompluta. Halleluja. Gloria lilek missi qadis. Intom tafu. Tgħidu li ma dik mhux fit-testament il-qadim, għodu attenti. Jiena naf għat-teoloġija u naf illum li inti taqra l-Bibja, tkun taf li l-min qed jindirizza min qed jitkellem u x'inhu l-kontest. Però tinsix li hemm ħafna paralleli. Aħna ħafna paralleli. Aħna nafu fil-ktieb ta'
Malakija 3 Alla jindirizza lil min? Il-poplu tiegħu, is-saċerdoti. Tafx Alla Malakija? Għallhom intom misħutin b'saħħta. Mhux qalilhom intom misħutin, għallhom jiġifieri intom għandkom saħħta f'ħajjitkom. Għaliex? Għax m'intom xedi tonorawni fil-finanzi tagħkom, hawnhekk ħafna Kristjani għalqu idnihom issa. Inti taħseb li Alla sejjaħlek għal ħajja u ħajja abbondanti. Tistragilja finanzjarment? Taħseb li dik il-ħajja li Alla sejjaħlek? I'm sorry, għadek ma tqajtx malla vera. Għaw Kristjani jistragiljaw f'ċertu areas, jistragiljaw fil-finanzi. Jistragiljaw għax mhux qed jonoraw l-Alla fil-finanzi, fid-deċmi u l-offerti. Allura xi ġorru? Ġorru saħta finanzjarja. Huma sejrin il-ġenna. Imma tibatu, qed tbati għal xejn. Allura inti jista' iva jkun hemm areas f'ħajtek fejn qed tistragilja u m'għandekx għalfejn tistragilja. Kemm hawn Kristjani ħa kelma għal xi pastors hawnhekk bimħabba u tafu l-verità. Jekk inti pastor Assis u mimli tilja mart. Mhux qed ngħidlek għax timratta. Għax il-mart kull bniedem huwa suġġett għalih. Issa rħila dik hija tal-ejma oħra rigward jekk għandek x'taċċettah, jekk Alla jridux fuqek. Le, ma jridux Alla fuqek, bla 100% ngħidlek. Imma meta inti għandek ministeri tal-Vanġeli mimlija mart, x'testimonjanza tagħti tal-Vanġelu tas-Saltna? Mhux aħjar poġġi bil-qiegħda iddur dawra miegħek innifsek u tgħid imma li xina kontinwament nistragilja fil-ħajja tas-saħħa tiegħi. Daqqa di jong pulla li minn fil-qodsa fil-għaxija u nipritka l-Vanġelu. Ma tarax li xi ħaġa, ma treġix. Mhux qed ngħidlek li ħatmu l-infern baqshekk. Ma tafx li skrittura tgħidlek jekk inti tmiss il-midluk tal-Alla tiġi saħħta fuq ħajtek. Mela kompli sejrek. Keep it up. Alla ħares ma jkun hemm xi nies bħalkom kellha il-ħajja id-dinja tal-mediċina ma timxix. Għax ħafna minn nies ma jridux jisimgħu dil-veritajiet għax jiċċellenġjawk. Daw l-affarijiet jiċċellenġjawna. Daw l-affarijiet jistraċċjawna. Għawejd li kemm iħobb lil-mulej, ma żgur li jħobbok. Bla dubju. Infatti anke b'mim li mart, iħobbok xorta. M'għandix dubju. Imma dik li Ġesu ġitik. Dik hija l-ħajja abbondanti taħseb. Kemm qed taqbes mill-Bibja? Passaġġi. Halleluja, mulla jħenna għalina. U fejn jien, Gordon John Manxe, Merja, li jiena naf li qed nisbalja kontinwament għax irrid nindem. U nuklu noqgħod imma dak mhux dak. Inti ma dak qed taqbelli lek nifsek, qabbelli lek nifsek ma' Ġesu Kristu, mela miegħi. Inti lilu suppost tiġbaħ f'kull erja, mela l-apostlu u l-profeta u l-qassis u s-saċerdot, inti lilu tiġbaħ l-Kristu. Halleluja. Halleluja. Issa, ismawa, ħanurikom xi ħaġa, ħansemmilkom xi punti u ħanitolbu minn ftit minuti oħra ħanitolbu. Praise and worship team, would you please come? Xiftaħ il-bibien fil-ħajja tal-Kristjan. Tinsiex mhux għal-medembin qed ngħidha da, mhux għan-nies mingħajr Kristu, għax in-nies mingħajr Kristu tiġġew ma taħt saħta u ma tiġġa għandhom il-korla tal-Alla fuq ħajjithom u ma tiġġa maqtuwa minn Alla mill-ħajja tal-Alla mur aqra f'Esin kapitlu 2 sewwa. U tara kif inti mingħajr Alla, maqtuħ minn Alla. Kif tara li inti l-għadu tal-Alla u l-għadu tiegħek jekk inti m'għandekx il-Kristu. Imma għal dawk li huma Kristjani u talbu talba tas-salvazzjoni u twildu minn ġdid. Trid ma teqpax tistragilja fil-ċertu areas f'ħajtek trid. Kemm minnkom ma tistragilja f'ċertu areas f'ħajtek. Hawn xi ħadd dawk biss li għadna ngħidu dejkom eppjana ħadd istragilja. Le ċajta f'isem Kristu ħadd minnkom ma jistragilja. Ma bl-ebda mod ma nixtieq li l-ebda wieħed minnkom u laqqas fuq it-televiżjoni jew social media ma għandkom tistragiljaw. Irċivu l-kelma tal-mulej.
Morru warblu sew daw l-affarijiet. Morru warblu għam sew daw l-affarijiet. Itlab fuqa. Itlab Spiritu Santu jindikalek xem f'ħajti li jiena forsi qed nittollera u qed inħalli jista' jkun nuqqas tarfin. Għali, faċli, il-poplu tiegħi jiġġarraf minn nuqqas tarfin. Amen? Mela, xiftaħ fil-ħajja tiegħek biex jistgħu jopraw s-saħħtiet f'ħajtek waqt li inti xorta salvatu sejr il-ġenna. Għodu attenti. Ħanibdew. Number 1. Drogi. Għaw kristjani ta' fuqhom li huma maħkuma bid-droga? Taħseb li dik barka? Dik hija saħta. U mhux bis-saħta, dik timlik biex jagħti naħwa. Meta ġieli jien għamilt deliverance, eżorċiżmu, u fejn ġieli d-demonju tkellem, u fejn ġi drabi saqsejtu kif tħalt, kien hemm drabi fejn qalli d-demonju li tkellem minnhom jien tħalt mid-droga. Ġo Kristjan! Tu! Alkoholizmu. Jekk inti għadek kontrollat mill-alkohol, alkohol taf xissejjaħu? Spirti. Qed ħalli d-demonju jaħkmek f'dik l-erja mela ħajkollok saħta oħra f'ħajtek. Xiktar? Klim dan irid nagħmel mill-inqas tliet lezzjonijiet fuqha, imma ħanajdilkom morru waqraw waħedkom. Ġakbur 3 minn vers 1 sa 12. Inti tittoqgħod attent. Ħafna mill-Kristjani jgħidlek imitaw il-Kristu vera, fil-imħabba, fl-għotji, fil-karità jridu nimitaw il-Ġesu. Imma ħafna Kristjani mhux qed jimitaw il-Ġesu fil-żien, hom jimitaw id-demonju fil-żien, no? Jitkellmu bħad-demonju. Ħanajdilkom xi ħaġa u ħanredkom u ħanħu peċir nagħmilha. Intkom li intom iż-żewġin. Li jew il-mara jew ir-raġel għax da x'ingħid il-hekk u għax irid niddivorzjak u rrid nisseparak taf x'inti tagħmel, you are speaking curses constantly. U ma nifilħekx iktar. U ma nissapportikx iktar. U ma leħlisni minna. U ma leħlisni minnu u għad attenta ġab leħilsek u juhu lilek. You're speaking curses. Ek jitkellem Ġesu. Kemm aħna karnali. U liedek. Ejalaw jatuba. Ejxek bissirek kien bazwi u minti kapaċi tamel għal xej, għaz minti tamel għal xej ħaġa. Ejalaw għax minti għal xej, u għalli d-daka ma t-għalli xej. Mbattik pjaċi għallu xaħda t-tifel. Ejlak tisħtu minn filosofa la xejja. Ġennet libni, jisek il-demonju, Was probably demonju akkomodak, issa was probably għandu demonju. Reliġjonijiet folots għal dawk li għandu widnam għal waħda biżejjed. Kull reliġjon li tiċħad id-divinità u l-umanità ta' Ġesu Kristu fl-imkien u ma' reliġjonijiet folots. Il-Bibja titkellem fuq l-ewwel Timotju 4 fuq talim tad-demonji li waħda minnhom. Għandek cults, Jehovah's Witnesses, jiċħdu li Ġesu huwa divin, li huwa Alla. Għandek il-Mormons, dak li jiġu bħal Church of Jesus Christ, għodu attenti. Alright? Li jiġu jgħidu li x-xitan huwa ħu Ġesu. Mela, hello, informawna għarokkom għal-beti. Dak waħda bittul, dak minn 100, waħda minn 100 tilkom. U n-nisa ma tistawx jissalvaw minn għawr zewġkom, dik kiku tajba ta' ġobni. Nitċajta. Ma vera kjem li da? Kieku intom nisa kaput. Għadu attenti, dak vanġellu ieħor ta' Kattolċi! Intom li toqgħodu tgħidu lin-nies biex iżebġu
U inti li kollu tal-li tamel quddisa sħiħa lil-Marija u nfaħru lil-Marija għax Marija ħelsitna, għax Marija teġkan batit għalina u għax Marina għala ħasba tkunx Marija. Etti pritka Vangelu fal, il-Vangelu mux Marija. Il-Vangelu huwa Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj. Għax intom kontra Marija, maħnix kontra Marija, aħna kontra l-ignoranza li t-pretkent. Dak huwa Vangelu ieħor. Ara tarax il-Ġesu, jew il-Missieru, jew l-Ispiritu Santu, jew l-Apostli, xi ħadd jgħid il-ħmerijiet u l-ereżijiet u ċ-ċuċati li tgħidu intom. U jekk kopaċitorini mill-Bibja nsir kattolku għada. Attapokriti for profeti folots. Asta fuq il-Kristu qasħa xommuħ. Asta fuq li tiġa markati bil-marka tal-ħażen. U t-ġustifikaw il-ħazin u t-melsu il-ħmiċ minn flok t-bredkaw il-Vangelu tas-saltna biex in-nies isalvaw u jinħelsu. Umbat taħduha kontrija u ngħidlek taqafx. Praise God. Gloria għal mulej. Jiena sejjer minn glorja għal glorja. Saħt oħra li tista' ġġib fuq ħajtek avolja tgħid li Kristjan. Abortion! Taf li l-abortion timlik bid-demonji? Taf li inti jekk inti Kristjana u għamilt abortion, id-demonju jammar fik issa 100%. 100%. Il-ħajja ħatta u ħajja oħra daħlet. Halloween! Dawk li intom tiċċelebraw ix-xjaten u l-mewt u l-Adam. Festa tad-demonju. Tidaħseb li ma nafx minn fejn ġiet il-Halloween bħala Harvest Festival u bħala imma id-demonji jiċċelebraw dik il-festa. Ja festa tad-dlam hemm xejn fiha li toġob il-Alla. Laqqas ħaġa waħda. Dawk li intom tgħidu li intom Kristjani u qed tgħixu ħajja adultera. Tlaqt il-martek, tlaqt il-żewġek, u mhux qed ngħidlek li waqgħet fid-dupu ġej f'sensik, avolja ħażin imma hemm maħfra liha. Dawk li għażiltu dik il-ħajja. Waqt li tgħid li int Kristjan u tlaqt minn knisja ta' paster biex issa tmur knisja oħra ta' paster ieħor biex joqgħod imelsek. Basta membru ieħor, imma lilek itturifna lek ruħek u isprabli tiegħu miegħek, għax minn flok ippritka lek il-verità, iġġustifika lek nubek. Ħenna lina mulej. Fornikazzjoni, Kristjani, dawk li intom qed tgħixu u tagħmlu sess bħal fnik u għadkom intomx miż-żewġin. Naf li sabiħ is-sess u bħalma tgħid l-Iskrittura fil-Proverbi, sess misruq huwa ħelu. Let's go. Intom qed tgħixu fil-ħażen, U jekk hawn xi ħadd minnkom River of Love qed tgħixu hekk. Jiena mhux ħankeċik bir-River of Love. Jekk inkun naf ħanejdlek, però ħanejdlek m'għandek l-ebda garanzija li insalvat. U nista' ngħidlek la qed tgħix fid-dnub hemm demonju jagħmar fik 100%. 100%. Intom li qed tiffornikaw bla b'ment. U toqgħodx tiġi tgħid li għax jiena naqa' u attent ma tmux taqa' fl-infern. Meta nisirqu tisraq. Jekk qed tisraq inti l-finanzi, jekk qed tisraq il-finanzi anke tal-vat u tat-taxxa, u jekk qed tisraq id-deċma. Għaliex taħseb Ġesu qal, għadu dak li huwa Alla? Alla. X'kien Alla dak iż-żmien? F'dak il-kuntest x'kien Alla? Deċma. Fit-tempju, fil-flus qala Ġesu dik. U la qala Ġesu mela tajjeb għalija. Amen. Halleluja. Għadu attenti. Idolatrija. Għandek ħafna reliġjoni madwar id-dinja li jimu jaduraw l-ġbijat. Nħantikom l-iskitturi u morru fiċu għomħedkom. Deuteronomju kapitlu 32 vers 15-17. L-ewwel Korintin kapitlu 10 vers 19-20.
Apokalisse kapitlu 21 vers 8 u Apokalisse kapitlu 9 vers 20-27. U f'Esodu kapitlu 20 vers 2 sa 5. Fejn il-Bibja tej bl-aktar mod ċar. Min jadura, min jinżel għal-kub teħu jqim u jitlob u jadura u jifaxħar dak l-istatwa, dak il-ħin inti tqim u tadura id-demoni u d-demonju jidħol fik. Issa, fil-kamp reliġjon ta' Ruma, da jagħmel għal-Papa l-isfijiet u l-qassisin u s-sagra familja kollha. Issa għandkom question mark għaliex il-Knisja mejta u sirtu u saret tempju tal-antitkatajiet. U mnalla għandkom hemm għax għalmenu jiġu 4 turisti mħabba fikom. Halleluja. Tafu salix? Għax intom ma tridux tobdu l-Bibja? Ma tridux tobdu l-kelma? U x'qal Ġesu? F'dak il-jum mhux jiena niġġudikakom, il-kelma tiegħi tiġġudikakom. Mela aħjar tiġġudika lilek innifsek issa biex ma tiġix ikkundanat ma' qbija tad-dinja jgħid il-mulej fl-ewwel Korinti kapitlu 10 u kapitlu 11. Jekk ma jogħġbokx, kompli adura kull statwa li tara fuq kull raħal fuq kull kantuniera. U tagħmilhom ix-xitan, hemm bżonn naqa' business indawru l-business. U tagħmilhom ix-xemat, u tagħmilhom il-fjuri, avolja ma jxammux u ma jarawx, imma ma jimpurtax. Halleluja. Jekk tiġġenera l-business tal-fjuri, murix il-fjuri lil min għadu ħaj, mhux meta jmut tunutli. Halleluja. Kristjani li jmorru għanta xorti. Jekk tittejdilhom Kristjani, ma jgħidu jħobbu l-Ġesu, jemnu l-Jesus. I believe in you, I love Jesus. Jekk inta tmur għand is-saħħara u għand xorti, inti daħħalt saħta f'ħajtek u għandek id-demonju. 100%! Pastor, ma kif isekond id-demonju, jiena tajb inħossni. Id-lam ma jinkixifx fid-lam. Id-lam jinkixef biss taħt id-dawl tal-glorja tal-lam. Hallelujah. Thank you, Lord. Inti lest biex tgħix ħajja abbondanti? Lest li tkun ħajja abbondanti f'kull erja? Lest! Jekk inti taf li hemm dnub f'ħajtek li inti tagħmlu, lest li tieqaf tagħmlu. Tieqaf tagħmlu. Ħanejdilkom ħaġa għal dawk li intom biex tkunu bis-serjetà. Alla jgħid ħadd ma jista' jara għal Alla jekk ma jkunx qaddis. Min qudusija ma tarax il-Alla. Jekk inti tgħix fil-ħmieġ u kwalinkom minn dawk li żammejdilkom u forsi hemm oħrajn. Għanelkom qed tirriskjaw, qed poġġilkom innifskom fil-kategorija intom nies li tagħmlu il-ħażen. Taf x'kellek tagħmel, xorta mort oltre u bqajt tagħmlu tiġġustifikah. Dak tfisser tagħmel ħażin. Tgħidli kulħadd jiżbalja iva. Ma meta nisbalja jiena nindem mhux niġġustifikah. U hemmhekk insib abbundanza ta' grazzja fi Kristu, halleluja. U ma jerġax isemmiu li darba oħra f'ħajti. Imma jekk jien, l-Iskrittura tgħidlek inti taf li hemm idnub u inti tiġġustifikah, inti l-Alla tgħidlu d-dem tiegħek ma jiswa xejn. Għidli issa minn ħajja ħilsek minn nar u labbissi tal-infern. Mbagħad ngħidlek Happy Halloween. U hekk nispelluha Happy Halloween. Because that's where you're heading, since you're already living like that. Kulħadd bil-wifa. Hallelujah! Intom lesti? Tgħidli pastor, hemm affarijiet li inti qed li joddu għalija olli dek. Jekk hawn xi ħadd affarijiet li dawn l-affarijiet jollu di. Kunu onesti, aħwa, kunu onesti. Kun onest! Jekk inti għadek tilab bid-droga, tilab bil-pornografija. Tiġi tgħidli għax jiena raġel? Sawa. Ikollok ħsieb mod u kull ħsieb li jiġik inti trid bil-fors twettqu, inti għadha Kristjan. Mela is-self control għaliex il-mulet jgħulek. U jekk hemm affarijiet li jekk iġeluk taħseb, mela sinjal li inti tpoġġi lek nifsek f'pożizzjoni jew f'sitwazzjoni fejn jew qed tqalleb channels li mhux suppost qabel qed tmur iżżur pages li mhux iżżur u inti forsi tara xi ħaġa għallum il-ġurnata is-social media mimlija ħmieġ u jrid kollok titneħħi delete block tagħmelhom dawn l-affarijiet.
As simple as that, tagħmelhom. U jekk taqa' Alla jaħfillek, immindem, imma tiġġustifikax. Mhux qudiem Alla inti taf li kulħadd jagħmel di. Intu rajt jew aħna jew maħniex. Alla jaf li l-bniedem dajjef, imma lek badenna lill-ibnu biex jidħol fik u jippossedik, biex minflok tibqa' tgħix tibda jgħix Kristu minnek. Halleluja. Halleluja. Aħwa, il-realm spirituali huwa reali. Il-battalja hija reali. U d-demonju ma jridek tirċivi minn xejn minn dak li qed. Mela tiġġustifika xejn minnu. Il-ħażin tiġġustifikax. Amen? Jekk inti llum les li verament tkun salvat u tibda dduq il-ħajja bl-abbondanza, fejn waħda minn daw l-areas inti għadek qed tagħmilhom tirranġa. Tirranġa. Għanilkom xi ħaġa, hawnhekk ħanagħmel xi wħud nervużi. Nanduna kif ċertu Kristjani għandhom idolatrija tal-finanzi. U ngħidilkom għaliex. Mela jagħmlu żmien ma jiġux il-fellowship, il-komunità. Dik kieku qalbhom hija sewwa. Isma', il-komunità inti forsi ma tistax tiġi, ma l-flus jistgħu jiġu. Id-deċma tiegħek xorta tista' tibqa' tiġi. Jekk inti ġenwament għax għandek xogħol jew ma tiflaħx, id-deċma tiegħek xorta tista' tibqa' tiġi. X-xogħol tal-mulej xorta du għaddej. Imma peress allura mela laqtajt mill-komunità, issa inħalli l-għadu jiblani f'kull eri oħra. U ħanida dim wiċċi minn qudiem. Meta jiena ma stajx niġi l-komunità, sewwa xorta jew batta jew ġemmajta biex nimbat inti darba oħra. Għanejlek għaliex, għax jiena llum nifhem il-prinċipju tal-obbedjenza. U l-obbedjenza hija fejn inti qed tistieden tagħmel lilek innifsek bħala kalamita għal barket Alla. Qed sembra biżgħet. Tifhmu? Tgħidli mħabba l-flus, isma' bħalma qal ibni Dwayne l-erba' grazzi molej, qal biku mingħajrek Alla xorta ħajjagħmel dak li għandu jagħmel. Biku mingħajrek xorta ħajjagħmlu Alla. Kemm hawn nies wedu flus u wedu li ħanuxtru l-knisja u ħanħallas ilek jien għalkemm mhux lili il-komunità. Asħarġu penny. Asħarġu penny. Tidnejlek x'nemmeni? Dawk ma flus misħuta. Għax issa sarqhom jew serquhom jew serqithom lil Alla. Ara daw huma affarijiet. Li wis probably f'ħafna knies oħra m'intix ħadd isimgħuhom. I'm aware. Imma jiena immur knisja li rrid nisma' il-verità sħiħa. Avolja tiċċallenġjani u tistreċċjani. La hija l-verità, simple as that. Aħna mhux buffet style nażlu li joġobni biss. Aħna we are a 5-star buffet and we serve you plate by plate. And eat, leave nothing. In Jesus' name. Hallelujah. Thank God. Kollox. Kollox jaffettwa kif jina nider qudiem il-mulej. Għax hija riflessjoni ta' ħajti ta' qalbi. Amen. Ħanamlu dawn l-affarijiet. Number 1. Minn minkom intom ħatamlu din l-għażla vera minn qalbek. Ħanejdlek ġejja l-tibdil. Ġejja l-bidla. Fej li minn ħajja bidla. Il-bidla li inti vera ħatimxi vera ma' Ġesu. Almenu forsi ngħidlek kemm inti ħellu jew kemm inti sweet u Alla jibdejlek inti ipokritu. Xi sweet, imbilli qallek sweet dak. Imbilli qallek kemm inti minn tana dak. Inti ipokritu. Qed tgħix ħajja qudiemi ipokrita. Amen. Mela inti tittażel illum li ċertu użanzi tibdilhom. ċertu ħbieb tgħidilhom bye bye. Unfriend. Block. Biex nevangelizzalhom. Mettilhomx biżżejjed issa? Full stop. Ħajkollok tieqaf ċertu tuża ċertu affarijiet. Ħajkollok tieqaf tmur ċertu postijiet. Ħajkollok tieqaf tagħmilha ma' ċertu ħbiberija. Per esempio, niftakar f'koppja li kienet tiġi rivrovlava hawnhekk illa issa żvijaw.
Kamma ma kienet tgħidli aħna noħorġu ma' koppji oħra. U daw għadhom mhux Kristjani. Sorry, tamam, sorry. Jiena il-kuraturi ta' moħħi ma jfhmhomx dawn l-affarijiet. Allura inti toħorġu ma' koppja komdi. Ġimgħa wara ġimgħa daw għadhom mhux Kristjani u no problem, tħossok komdu. Fejn jitkellmu? I'm sorry, għamija jien boring ġbin, għax jiena minn Ġesu mill-bidu, u bil-aħħar. Alleluja, għawa tal-xjaten, deliverance, fejqan, mirakli. Ħad iskellem jgħaj? U minnu ta' Kristu hekk. Tħossok komdu ma' koppja ġimgħa, wara ġimgħa, għal snin ta' u jiena mmur River of Love. Jekk ma nkantax u ndoq il-mużika u n-evangeli u ngħid li jien Kristjan. U tħossok komdu? U ejja, come on. U sallu mill-ġurnata dak il-koppja li dak taħroġ magħhom laqdhom saqasidu jafu bi-Kristu. U tħossok komdu. Jiena ħanejdkom pubblikament, laqqas mal-familja tiegħi li m'għandhomx Kristu ma nħossu komdu, aħseb wara xi ħadd barrani. Inħobbhom immens. Imma għanelek inħobbhom kemm inħobbhom, jekk ma jasux il-Kristu, jiena nkun ħdejna l-ġenna u huma ħajkunu fl-abbissi tal-infern, inħobbhom kemm inħobbhom. Mux l-imħabba tiegħi tbiddel salva l-ħajthom, l-imħabba ta' Kristu. Issekk irreġettaw l-imħabba ta' Kristu kemm aktar ħajreġettaw l-imħabba tiegħi. Jesus, xut minnkom ħajkolkom tif u taraw ċertu programmi. Bla sens li ma jġibux unur il-Alla. Ma jibnuk spiritualment. Tif u tisimgħu ċertu mużika. Id-dimensjoni spirituali reali aħwa. Kulħadd jitlob miegħi jitkellem għal molessa fejn int. Fejn minn daw l-areas għandek bżonn titkellem Alla. Fejn daw l-areas? Għax Alla ġie biex ikollok ħajja b'abbundanza. Issa naf li mhux kull area ħadd irċivja 100% illum, imma 100% mill-lum tippożizzjona lilek nifsek biex tibda tirċivija. F'kull area. Jekk inti qed tistenna li Alla jtik promotion fuq ix-xogħol u issa indimt u Alla biddel is-sitwazzjoni għalik, qabel il-promotion tiġi mhux għada jista' jkun tax Alla tal-mirakli jista' jagħmilha. Jekk inti għandek bżonn karozza, x'tixtieq li karozza, sew jekk għax għandek bżonn waħda jew għax għandek bżonn waħda aħjar, ma tagħmilx differenza, tiġi. Alla taf x'inhi karozza ġdida naqra trap. That's all. Daħħal dak il-kunċett f'moħħok. Għax aħna karozza kbira, karozza sabiħa, Alla taf x'inhu naqra trap. Inti taħseb li Alla għandu problema jkollok naqra trap? That's all. Naqra trap. Alla għandu problema jkollok dar? Le. Kull ma hija x'inhi? Zrara trap għal Alla. Imma importanti li x-xitan ma jmurx quddiem Alla u jkollu fuq xi jikkundannak. Inti l-da ma tistax tbirku għax inti tgħid fil-kelma tiegħek li min jobdi, min jisma' u jobdi, inti tagħmel hekk u hekk dan la jisma' u laqas qed jobdi. Skont il-kelma tiegħek ma tistax tbirku. U jkollu fuq xi jkużak. Jixlik quddiem Alla. U jkollu raġun. Mela make sure li inti f'kull area f'ħajtek ħadpoġġilek innifsek f'pożizzjoni f'alignment fir-realma tal-Ispirtu tar-Ruħ tal-Ġisem. Number 1 ħibdew minn hawn. Jekk inti għadek minn tissalvat għadek ma tajtekx ħajtek il-Kristu, is-saħħet tad-dinja kollha jistgħu jaħdmu kontra tiegħek. Għandhom dritt fuq ħajtek. Mela number 1, jekk inti llum qiegħataw jew tarani fuq social media u tgħid li passi jien nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu Kristu llum u nkun ġenwinament ta' Kristu li twieled mill-ġdid insalva ngħidlu jaħfil id-nubiet jekk inti dal-persuna li jdejk hawn xi ħadd illum tal-ewwel darba f'ħajtek tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk hawn xi ħadd għal idejk. Xi ħadd illum tagħti ħajtek il-Ġesu qed nagħli hemmhekk għajdej min iktar ħalleluja ma iktar tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu issa stess. Mingħajr Ġesu tmur l-infern. Jiġifieri no Jesus, yes hell. That's it. M'hemmx alternattiva. Dik hija l-verità. Dak huwa l-Vanġelu.
Minna Ġesu, tmur dritt l-infern. Mela kull minna jixi jagħti ħajta l-Kristu, dawk li għolejtu jdejkom, jew supposta għolejtu jdejkom, u intom fuq il-YouTube, u l-dit ejdet talba warajja s-stess, mis għaddis. Grazzi ta' ibnik Ġesu. Illum smajt il-kelma tijak. Mole għaddis naf li minu minnar Kristu ma jistax jisalva. Għax inti triq il-ħajja u l-verità. U ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permess tiegħek. Ġesu, illum niġi għandek, nitolbok aħfil id-nubieti, salvani u aħfil id-nubieti kollha mulej tal-passat, tal-preżent u tal-futur. U aħsilni bid-dem prezzjuż u glorjuż tiegħek. Imlini bl-Ispiritu Santu issa stess. Nindem minn nubieti mulej. Nemmen li inti mittalija fuq is-salib. U permess tal-mewt u l-qaw minn tiegħek. Int salvajtni. Dan nemnu. Nemmen li Ġesu għalli ben tal-ħaj. U dan jien illum nirċivih personalment. Grazzi li salvajtni, nagħti glorja u tifħir fisem Ġesu Kristu. Halleluja, tu ċebxibak beri l-mulej. Halleluja. Dawk li intom għadkom kifettu di talba l-ewwel darba, min għal di talba l-ewwel darba f'ħajti għalli dek. Illum inti salvat. Illum inti maħfura d-nubitek maħfura. Illum inti rċevejt il-ħajta dejjem. Issa daw kollha li intom għandkom il-ħajta dejjem maħfura minn nubitkom u salvati. U tixtiequ tibdew vera idduqu l-ħajja abbondanza. Bl-abbondanza biex ma jkun hemm l-ebda erja f'ħajtek li x-xitani kollu xi klejm fuqek. Għajdi talba warajja minn qalbek issa stess. Poġġi jdek fuq qalbek. Għajdi talba warajja, illum issi qaddis. Il-kelma tiegħek hija ċara. Fejn inti kellimtni bil-kelma tiegħek. Mulej, illum jien marraf. Spiritu Santu, il-kelma tiegħek nifdit li qalbi. Fejn jien żbaljajt, fejn jien ħallejt xi saħta taħtem f'ħajti, jew xi demonju jinfluwenza li ħajti. Fl-erja ta' droga, fl-erja tal-alkohol, jekk kien hemm xi alkohol u kont marbut bih, xi droga li jiena kont marbut biha. Mulej għaddis fejn jiena tkellimt klim dispreġattiv ta' saħtiet fuq ulidi, fuq iż-żwieġ tiegħi, fuq dawk ta' madwari. Mulej nħassarhom minn fuqi. Mulej fejn jiena aċċettajt u tollerajt reliġjonijiet folos li jgħallmu li dottrini folos għad-demonji, jiena nixħadhom mulej għaddis. Jekk hawn xi ħadd li kellek xi abortion, jew jekk inti kont xi tabib li kellek x'aqsam ma' xi abortion, indem issa stess għax id-demonju għad għandu klejn fuq ħajtek. Jekk hawn xi ħadd minnkom kellek x'aqsam ma' xi okkult, sħaħar, tax-xorti, tal-karti, dawk li jmorru tas-sejans, jew tal-fortune tellers, jew tal-mediums. Indem issa stess. Jekk inti kont xi adulterju jew xi fornikazzjoni f'relazzjoni li taf li hija fid-dnub, indem minna issa stess. Jekk inti kont qed tiċċitja l-gvern fit-taxxa u fil-vatt, indem issa stess. Jekk inti kont xi ħadd li tqim u tadura u tivvenera statwi u xbijat ta' qaddisin jew hekk imsejħa xi Madonna jew xi Ġesu jew xi San Ġusepp. Jew affarijiet oħrajn, indem minnu issa stess, għax min jadurani jgħid il-mulej jadurani fl-ispirtu fil-verità. Kulħadd jgħidi warajja missi qaddis, nikkonsagra ħajti fir-realm tar-ruħ u fir-realm tal-ġisem. Illum ilina salvat spiritualment. L-salvazzjoni hija tiegħi, il-ħajja ta' dejjem hija tiegħi, illum jiena nippożizzjona li nnifsi biex nibda nduq il-ħajja abbondanti f'kull erja f'ħajti u dak kollu li jaħkimni f'ħajti inkisser kull influenza u ħakma tiegħu minn fuq ħajti issa stess. Dan nitolbu u dan nirċievi f'isem glorjuż, l-isem li huwa fuq kull isem, li isem li taħtu jitredu d-demonju u x-xjaten. Dak huwa l-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja! Halleluja! Thank you, Jesus. Halleluja, dak kollha li intom tlabtu dit-talba. Il-mulej miskom, il-mulej jaħliskom, komplu s-saxħu fil-mulej. U jekk kien Kristjan, u taf li inti għandek tixxierek, u din hija d-dar tiegħek, jew inti qatt ma mort imkien u tixtieq tiġi parti mir River of Love. Kun hawnhekk kull nhar ta' erba' u nhar ta' sib fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-filgħaxa. Narawkom, God bless you, stay safe in Jesus.